Monsinjur li kien imexxi skola primarja tal-Knisja f'Għawdex tressaq il-qorti akkużat li allekatament sawwa t-tifel ta' xar snin. Monsinjur Karm Gawċi li sa ftit ta' xhur ilu kien il-kap tal-iskola primarja tal-Konservatorju tal-Isqof fir-Raba ta' Għawdex tressaq il-qorti fil-11 ta' Ottubru b'kontravenzjoni. Il-każ qed jinstema' wara bibien magħluqa quddiem il-Maġistrat ġew mifsud. Sorsi li tkellmu ma' One News spjegaw kif dan il-każ ġara fid-9 ta' Mejju li għadda ftit wara is-sija ta' wara nofsinhar. Is-sorsi qalulna li kien hemm żewġ subien involuti u wieħed minnhom spiċċa quddiem is-Sur Mast. Dan it-tifel li kien għadu kemm għamel operazzjoni f'rasu allegatament spiċċa mixbut minn xaru u hemm xhieda li rawh jaqla daqqiet bil-pala tal-id. Fil-fatt One News jista' jiżvela li żewġ persuni minn barra l-iskola li dakinhar insertaw kienu l-iskola xedu wara l-bibien magħluqa li raw it-tifel jiġi msawwat mis-saċerdot. Ix-xhieda ta' dawn iż-żewġ persuni hija meqjusa bħala waħda b'saħħitha tant li minn tarif li kiseb dan l-istazzjon iddeskrivew xena xokkanti. Spjegaw kif it-tifel u allegatament jaqla xi daqqiet spiċċa jinżel kokka u jitbaxxa. Min-naħa l-oħra One News jista' jiżvela li f'dikjarazzjoni li tal-qassis li rtira biż-żmien ftit ta' xhur ilu saħaq li t-tifel kien ħaqqu. Brabta ma' dan il-każ saret anki inkjesta maġisterjali li għalija tqabbad Dr. John Paul Grech. Filwaqt li l-inkjesta eskludiet li l-Monsinjur ikkaġuna xi feriti fuq it-tifel, irreferit bil-qawwa għall eżami mediku li sar fuq it-tifel wara dan il-każ. It-tabib Michael Refalo li One News huwa infurmat li tqabbad mill-Pulizija ikkonkluda li ma sabx dbenġil. It-tabib żied jgħid li fuq il-qurrija tar-ras tat-tifel baqgħet tidher ferita kkawżata mhux bil-każ iżda minn infezzjoni li rriżultat wara l-operazzjoni li għamel it-tifel jiem qabel il-każ. One News qiegħed jippubblika ritratti li juru kif kienet ras it-tifel qabel mal-qassis allegatament ġibidlu xaru. Esperti legali li One News tkellem magħhom sostnew li l-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta jeżonoraw u ma jippuntawx subajhom dirett lejn il-qassis. Madankollu l-istess esperti qalulna li f'każijiet simili tista' tiġi imposta ordni ta' protezzjoni.